Ir-raġel kien jgħid barra l-bib, senterja jgħid biex noħroġ barra u jgħajjarni. ċempilt lassa u r-raġel kien qed jinstema' jgħajjat imma minflok ġew jgħinuni qalu li għandu murna ma jrapportijin għax huma ma jistgħux joqgħdu għassa miegħi. Din ix-xhieda ta' Rita li għadha sal-lum issofri r-reperkussjonijiet ta' dan l-abbuż. Qalet li l-iskieken u l-pistoli ma' rasa kienu xi ħaġa normali. Ir-raġel kien iżomm id-dwejjaq tax-xogħol ġewwa u jiżvogaħ fiha. X'in jasal id-dar flok tifraħ kien iħossha ħażin. Mara li bidmuh f'għajnejha qalet li r-raġel tagħha ma kellux ħniena. Kien isawwat lit-tfal u meta ġiet biex tissepara għeddida li jekk ma ttieħx il-kustodja ta' tfal jidħol il-qorti u jibqa' hemm jgħaddiha 10 snin oħra ta' martirju. Raġel li kien jirranġa minn taħt mal-pulizija. Quddiem dawn l-akkużi, l-assistent kummissarju Michael Kassar li kien preżenti jisma' l-esperjenza ta' din il-mara qal li jrid li dawn in-nuqqasijiet joħorġu fil-beraħ. Bħal Rita, Marija wkoll sofriet. Jien kont inħoss li jimsaħħti u indipendenti, issa żewġi jerrini ftit ftit, waqqafni mix-xogħol, għatani mill-ħbieb minn tal-familja, ġabni dipendenti fuqu u kien jabbużani sessualment. Illum preżentawni bħala survivor imma jien għadni nħossni vittma għax għadu jikkontrollani ma jtinix il-manteniment, jien nipprova naħdem imma s-sistema qiegħda taħdem kontrina, spejjeż fil-qorti, waiting list tal-għajnuna psikoloġika, diskriminazzjonijiet fl-għajnuna soċjali. Se nibqa' niġġieled biex xi darba vera jirnexxieli noħroġ minnha biex vera nsir survivor. Din ix-xhieda spikkat waqt seminar organizzat mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta. Mistiedna speċjali kienet Bridget Triem, President tal-European Women's Lobby. Spjegat ir-realtà xokkanti ta' vjolenza domestika fl-Ewropa li 7 nisa imutu kuljum minħabba vjolenza domestika u li waħda minn kull 5 nisa Ewropej jesperjenzaw din it-tip ta' vjolenza. Triem spjegat li reċessjoni ekonomika wkoll qed taffettwa l-ġlieda kontra l-vjolenza domestika. Our main problem is that the economic and financial crisis has become a social crisis with impact on women in all areas of Europe because we have seen considerable cuts in women's mechanisms and women's projects and so on. Intant kelliema li jaħdmu man nisa li għaddu mill-esperjenzi ta' vjolenza domestika il-koll enfasizzaw li fil-ġlieda kontra l-vjolenza domestika iridu jkunu involuti wkoll l-irġiel filwaqt li nrawmu kultura fejn dak li hu ħażin jiġi meqjus bħala tali u mhux imwaqqgħad ċajt jew jinħeba.